You offer hope when our hearts have hopelessly lost our way. Oh, we've hopelessly lost. Mill-ikla ġo Betanja għaddejna għal ġo ċenaklu bil-persuna prinċipali ta' Pietru. U llum nerġgħu nitlu fiċ-ċenaklu b'dix-xewqa li għandu Ġesu li jagħmel l-ikla tal-għid magħna din is-sena. U qudiemna tidħol il-persuna ta' Ġuda. Ġuda li l-Vanġelu jgħidilna li meta joħroġ ikun idlam. Ġuda li l-kelma Ġuda tfisser rat ta' ħajr. Imma minflok huwa l-bniedem li jrot ħajr, li jrot lura, huwa l-bniedem li fl-Evanġelju jaħtaf. Għalhekk huwa kkomparat ħafna anke ma' Marija li fuqha rriflettejna nhar it-tnejn. Marija li l-iskop ta' ħajjitha hija li tagħti. U Ġuda l-iskop ta' ħajtu hija li jieħu. X'sa tatuni biex jien nagħtikom. U dawn ukoll isiru żewġ attitudnijiet li jista' jkollu kull persuna, waħda twassal għal ħajja u l-ħajja fil-milja tagħha u l-oħra twassal għal mewt. Min hu Ġuda? Ftit naħsbu fuq Ġuda aħna ħafna drabi, għax aħna mal-ewwel nittimbraw bħala d-dixxiblu li tradixxa lil Ġesu, kważi kważi mpinġuh iswed u nneħħuh mix-xena. Imma Ġuda jista' jkun kelma lina. Ħafna drabi jekk nersqu viċin tiegħu nindunaw li jixbaħ ħafna lilna wkoll. Il-Vanġelu l-Atti tal-Appost li il-mod kif jiġi deskritt Ġuda minn San Pietru huwa dan wieħed li kien magħna, wieħed li kellu sem mill-ministeru. Imma dan il-bniedem li kellu sem mill-ministeru jiċħat il-Ġesu. Dik il-kelma profetika dak li kien miegħi tani bis-sieq. Ekku forsi din l-ewwel kelma xtaqt naħsbu fuq llum. Ġuda kien magħżul, Ġuda kien apostlu, Ġuda kien magħhom f'kollox, Ġuda ra l-mirakli bħal l-oħrajn, Ġuda ra l-Ġesu bħal dixxiepli l-oħra kollha. Ġesu ma kienx qed jagħmel xi logħba ta' ċess meta għażlu. Ġetu għażlu għax kien iħobbu. Ġuda kellu kull ċans li jkun dixxieplu bħal l-oħrajn, li jkun qaddis, li jkollu din l-esperjenza ta' intimità. U din tot ħafna lina aħna fil-ħajja, il-ħajja hija marbuta mal-għażliet li aħna nagħmlu. U kull għażla li aħna nagħmlu toħodna f'direzzjonijiet varji, f'toroq differenti. U billi jien illum dixxieplu tal-mulej ma tfissirx li sa naħlef bija nnifsi li ħankun għada. Il-ħajja tiegħi kull deċiżjoni li nagħmel anke jekk hija żgħira nara l-konsegwenza tagħha il-qudiem. U ħafna drabi aħna wkoll nistgħu nagħmlu tagħna din mistoqsija jew f'sens pożittiv jew f'sens negattiv. X'ħatatuni biex jien nagħtikom il-Ġesu f'idejkom? Ix-xewqa tan-nisrani, ix-xewqa tad-dixxipli hija li jagħti lil Ġesu f'idejn l-oħrajn. Waħda mill-iktar mumenti sbieħ li nħossni bħala saċerdoti hija kull darba u ġili għal ħafna drabi tgħid lill-oħrajn il-ġisem ta' Kristu, il-ġisem ta' Kristu u tagħti lil Ġesu lill-oħrajn, tqarbin il-morda tagħti lil Ġesu lill-oħrajn, inwassal il-kelma tagħti lil Ġesu lill-oħrajn. Imma l-Vanġelu llum ipoġġi mistoqsija fuq din li tagħti lill-oħrajn. Jekk tagħtix il-Ġesu bil-ġenerożità bħala għaddej, jew jekk inti titlobx xi ħaġa lura, sejrin tatuni biex jiena nagħtikom. U fil-qalba tagħha hawnhekk huwa tradiment. L-ikbar tradiment huwa tradiment tan-nies li huma viċin. L-iktar tradiment huwa fi żwieġ meta titradik il-mara jew ir-raġel, ħabib ta' vera li jaqlibilek. Aħna ħafna persuni ibatu dbatija kbira minħabba tradiment. Michael Card fis-song tiegħu fuq Ġuda jgħid only a friend can betray a friend. A stranger has nothing to gain. And only a friend comes close enough to cause so much pain. U aħna wkoll quddiem din ir-realtà nistgħu nsaqsu din mistoqsija jaqgħu jien Rabbi. Jiena nista' jkolli fuq dawn il-karatteristiċi li kellu Ġuda? Jista' jien ninqata' mill-komunità? Ġuda ħareġ barra,
kien bil-lejl, Ġuda jinqata' joħroġ mill-intimità, joħroġ mill-komunità. Ġuda ma jismax id-diskors ta' Ġesu, jiena d-dilja vera, intom il-frijej, min jibqa' fija u jien nibqa' fih jagħmel il-frott. Imma min jinqata' ma jkun tajjeb għal xejn. Forsi inti bħalissa fil-ħajja tiegħek għaddej minn żmien li ntajt jew fl-interjuri jew fir-realtà. Jekk inti tkun maqtuħ, il-ħajja ta' Alla ma tistax tgħaddi ġo fik. L-unika ħaġa li din il-ħajja tista' tidħol ġo fija hija biex jien nibqa' imwaħħal mad-dilja. Ibqgħu hemm, il-kelma bil-Grieg hija vera sabiħa menej, Ġesu jirrepetiha l-ħin kollu, ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Ġuda joħroġ, Ġuda jidħol fid-dlam. It-tieni realtà, kif jitradixxi Ġuda lil Ġesu? L-Iskrittura tinsisti li Ġuda imur fiġ-ġnien. Kien jafu tajjeb il-post tal-intimità. Jisu namrat li jaf eżattament fejn it-tfajla tħobb tinnamra jew fejn tħobb tmur biex tistrieħ. Jaf il-post. Għax huwa ta' ġewwa. U jagħmel eżattament il-kontra ta' Marija. Marija tagħmel ġesti, azzjonijiet li jikxfu dak li hemm f'qalba. Taqbad vażett ta' fwieħa u taħlih fuq Ġesu. U dik il-fwieħa li timla dar sħiħa tikxef il-fwieħa li hemm f'qalba, tissinifika dak li verament hi. Ġuda jagħmel bil-maqlub. Ġuda jaqbad il-ġesti bħal mija bewsa, bħal mija tannieqa, bħal mija il-paċi li jagħtu lil xulxin ix-xalom u jużhom eżattament bħala is-sinjal tat-tradiment. Il-dak li jien imbus daku u resaq lejh u bisu u qallu xalom Rabbi. Ġuda lil Ġesu qatt ma jgħajjatlu mulej, Kirjos. Ġuda lil Ġesu dejjem jgħajjatlu Rabbi. Ġuda lil Ġesu għamlu teacher tiegħu imma qatt ma għamlu il-mulej tiegħu. U Ġesu jdu lura u jgħidlu bewsa, Ġuda titradixxi lil-bin il-bniedem, inti tuża l-iktar ħaġa qaddisa biex tweġġa fil-font. Inti tuża l-ġesti eżattament bil-maqlub. Inti nsejthom il-foqra li tkellimt fuqhom il-bieraħ. Ġuda li kien mistieden fl-ikla ta' Betanja u ma fehem xejn. Ġuda li kien mistieden fl-ikla tal-intimità tal-Ewkaristija u ma fehem xejn. Ġuda li z-żarrija li taqa' fuqu, iż-żarrija tal-kelma ta' Alla li tiġi minn Ġesu imma taqa' fuq art jibsa. L-unika frott li jagħmel Ġuda hija il-flus li jakkwista mill-bejħ li jarmihom u li bihom jibnu ċimiterju biex jidfnu l-mejtin. Il-frott ta' dnub huwa dejjem il-mewt. Ġuda l-unika ħaġa li ra hija ekonomija. Ġuda l-unika ħaġa li ra hija r-riżultat. U di għandix differenza bej disċiplu li l-iskop ta' ħajtu hija l-imħabba, li m'hemmx riżultat imma hemm frott, li m'hemmx ekonomija imma hemm il-loġika tal-lotja, għal xi ħadd li ma' Alla jaħdem dejjem b'loġika, li ma' Alla jaħdem dejjem bil-morali, li ma' Alla jaħdem dejjem kif suppost. F'Ġuda fil-Bibja jgħid jew jingħad fuq 7 kelmiet. Li huma impressjonanti tarhom wara xulxin, għax huma s-7 tappi li jkollu Ġuda. L-ewwel kelma hija din ħela. It-tieni kelma aħjar dawn jiġu mogħtija lil foqra. It-tielet kelma jaqgħu jien Rabbi. Ir-raba kelma li jgħid Ġuda hija lil dak l-imbus. Daku. Il-ħames kelma li jgħid Ġuda hija islim Rabbi u bisu. Is-sitt kelma hija dnibt, ittradejt dem bl-ħtija. U s-7 kelma hija kelma li tingħad fuqu. U Ġuda mar, tallaq u nqasam min nofs. Il-Bibja dejjem tuża għal Ġuda li kien maqsum min nofs, fiżikament u spiritwalment. Hemm differenza bejn Pietru li rajna l-bieraħ li tradixxa lil-mulej u Ġuda wkoll li jitradixxi lil-mulej. Id-differenza mhix fid-dnub tagħhom. Id-differenza hija fejn iħarsu. Jiena nista' nħares f'għajnejn il-mulej u niftakar l-istorja kollha li kelli miegħu u niddeċiedi li nħallih jaħfilli, jaħsinni, ibiddinni u jagħmel minni
rajja l-oħrajn. Meta tiġi lura, inti saħħaħ il-ħutek. Jew inkella inħares lejha nnifsi. U nittikel bil-gilt u bid-dnub u bil-ħażen, nittikel fija nnifsi, speċjalment tant nies li huma mikulin mill-gilt. Li l-ħajja tagħhom m'hemmx il-valur tal-umiltà li mmur lura u nitlob maħfra. U din tot ta' żwieġ u tot tal-ħafna realtajiet tot biex tmur lura ġo komunità. Tista' inti ma jkollokx din l-umiltà, nistgħu kollha kemm aħna ma jkollniex din l-umiltà, u allura ir-riżultat ma jkunx l-indiema bħal ta' Pietru, imma jkun id-disperazzjoni. U forsi madwarna anke f'dan iż-żmien li qegħdin ngħixu, il-Bibja tgħid li daru saret ħerba waħda. Jekk tidħol fid-disperament, jekk tidħol inti fis-self-pitying, inti tista' toqtol lilek innifsek. U għalhekk qudiemna għandna dejjem din l-għażla. Hija interessanti li kull darba li fil-Vanġelu jissemma l-isem ta' Ġuda, il-laqam tiegħu dak li karatterizzah hija dak li tradixxa lil mulej. Bħalma l-isem tal-Ażru, dak li karatterizzah huwa li kien maħbub mill-mulej, il-Ġuda dak li karatterizzah hija li tradixxa lil mulej. U forsi għalhekk aħna importanti naraw minn fejn qed inġibu l-identità tagħna, jiena f'liema triq ħanaddi bħal Pietru, jew bħal Ġuda, jew bħal Marija li għażdet it-triq li tiftaħ qalba u tagħti kull ma kellha biex tagħmel minn ħajjitha innu tarat il-ħajr. Illum normalment kien jgħidulu l-erba ta' tnibri, l-erba ta' dlam fil-liturġija. Illum kien huwa sagrament ta' rikonċiljazzjoni normalment, il-moment li aħna wkoll nerġgħu lura. Għax aħna wkoll dun saqsu dil-mistoqsija xi tridu tatuni biex jien nagħtikom il-Ġesu. Għax jekk hemm xi ħaġa li l-bnedmin hemm barra għandhom bżonn hija proprju din l-esperjenza ta' Ġesu li minn għada l-qoddim fit-tridu Paskwali ħanidħlu fil-profondità tal-misteru tiegħu. Jalla aħna nagħtu li xulxin lil Ġesu bil-gratwità, bl-imħabba u b'xejn ħattu u b'xejn għatu. Għax kull min jidħol bil-loġika biex jagħti lil Ġesu lill-oħrajn jinħeles mill-biża' li jista' ikisser, ifarraq u jaqsam lilu nnifsu. You give